Paolo Pasturi laqam li Paul Muscat minn Birkirkara ferħan se jtir bih. Gburi wkoll li huwa artiġan. Kelli 3 snin, jiġifieri dan huwa l-ewwel pastur li xrajt f'ħajti. U mbagħad minn hemmhekk bdejt nibni l-kollezzjoni tiegħi bil-mod li llum għandi eluf ta' pasturi u l-qasarmajthom kollha fil-vetrini. Illum il-ġurnata Paul u familtu, il-mara u ż-żewġ uliedu huma kollha dilettanti tan-namur tal-arti, l-armar, il-volontarjat u l-kollezzjonijiet speċjalment tal-pasturi u l-vari. Barra li nagħmel karatri Maltin bħal tal-onnella tal-pastizzi, fi żmien il-Covid għamilt il-pastur li libes il-maskla u bis-sanitizer u dak iż-żmien kien popolari ħafna ma daw li jarmaw il-presepju fid-djar. Titwilan Paul Muscat ħallik impressjonat, għajnejk ma jlaħqux mal-kollezzjonijiet li għandu. Pasturi, kollezzjoni kbira ta' vari, anke ta' artisti li hemm minnhom m'għadhomx magħna u din purċissjoni sħiħa tal-ġimgħa l-kbira li fiha 700 personaġġ għamilha hu bil-personaġġi kollha tal-ġimgħa l-kbira. Ma tonqos kollezzjoni ta' bambini u ħafna armar tal-festi, speċjalment ta' Santalina l-qaddisa l-qalbu. Vari tagħha għandu mal-11 waħda, inkluż waħda li jagħmel meta kien għadu tifel. Da li għandi hawnhekk imbena kollu tul dawn l-aħħar 40 sena. Ġifieri qatt għandi Santalina li kont għamilt meta kelli 12 sena biex nilagħbu bija meta konna tfal. Ma setax jonqos li Paul Muscat ikun ukoll dilettant tan-nar imma minħabba l-familja qatt ma mismiegħu. Minflok għamel xi ħaġa mingħajr periklu. 25 sena ilu bena kumpless tan-nar. Allura jien mbagħad qatt nibni l-kamra tan-nar illi ħadet li xhur sħaħ biex għamilta. Għax fiha xi 600 murtal, xi 500 bombi ta' tlieta u qatt nimmarka kollox kif jinħaraq kuljum, ġifieri jekk inti tiġi biex taħraqhom kieku għandek il-ħarqa kif suppost tkun għall-festa. Minjatura ta' knisja u ħafna armar marbut mal-knejjes minn gandlieri sa' apostlu profeti, armar li jdur is-sena kalendarja kollha tal-knisja. Il-wirja tal-familja Muscat tinkludi wkoll xogħol akkademiku ta' Ibn Paul, Andreas Paul, li qed jitwettaq bħala parti mill-istudji tiegħu fl-Akkademja tal-Art Firenze.